Unof naqsin tlef minuti sen niltaqgħu issa mal-awtur Malti Ġorġ Mallia li għadu kemm ippubblika ktieb jismu MITT RUĦ, mikrostejjer dwar nies illi jistgħu ikunu vera. Se nitkellmu dwar dan il-kunċett ta' mikrostejjer u se nippruvaw niskopru minn huma dawn il-MITT RUĦ. Ġorġ Mallia jinsab magħna permezz ta' Skype. Lodwa tajba. Jiena Ġorġ illi jiena li laqatni hija li d-daħla għal dan il-ktieb hija twila seba' paġni. Umbat kull storja, għandek mit storja differenti, kull storja faċċata biss. U forsi biex nagħti daqsxejn introduzzjoni anke lin-nies, kull storja marbuta ma' kull ma' karattri, karattri li ħloqt inti kellimna inti dwarhom, però t-titlu ta' kull storja huwa l-isem ta' daw il-karattri. Jean-Paul, Larry, Grace, Bruce, Tancred, Giovan, Sunta, Lisa. Spjegalna daqsxejn, xippruvajt tagħmel bdattib. Sewa wis, mela, il-kunċett tal-mikrostorja, Mari. Il-mikrostorja hija ovvjament storja li ikollha wieħed ieħor 200 kelma. Issa. L-ewwelet l-idea ġiet appuntu għal il-fatt li l-Maltin huma pjuttost għażenin biex jaraw. Fil-fatt hija minn riċerka li anke saret fil-passat indikat li dawk illi ma tantx jobu jaqraw jibżgħu mit-tul. U minn dak iż-żmien biżni bdejt nesplora il-kunċett tal-mikrostorja għaliex mikrostorja hija storja li hija kompluta fiha nifisha, mela tibda u tispiċċa. Mela, u dak li jkun se jaqra ġiex minuti u nofs kollox. Biss dak li jkun forsi jaħseb illi l-mikrostorja f'dan is-sens allura hija trivjali. Xejn minn dak. Ix-xogħol tagħha huwa speċifikament illi telabora kemm jista' jkun. Fin qasammont ta' klim possibli, sa' f'dal każ ovvjament, kif inti stess, jiena qed nitratta MITT RUĦ, mela MITT persuna, MITT Malti jew Maltija inkella nies li jmissu b'xi mod ma' Malta. Sewwa, u ovvjament speċi il-bażi dejjem tibqa' Malta. L-idea kienet illi naraf ti daw in-nies minn huma. U ovvjament daw in-nies mhix ix għaddejjin, għax dik ħaġa importanti. Il-konflittu huwa importanti ħafna fil-fiction, ovvjament. U loġikament qed nitratta ammont kbir ta' temi hawnhekk. Allura uħud minn dawn in-nies huma depressi, uħud minn dawn in-nies huma alkoholiċi, min bati mill-dipendenza fuq id-drogi, min ovvjament speċi mhux kollha negattivi biss, hemm persuna li tilfet tarbija u marżatta għandirna xira trabbi u kienet kontentissima bit-tarbija tagħha. Għandek ammont kbir minn dawn, ma vuol diri speċi ir-realtà. Dewn huma ir-realtà f'mejn kellha. Għenet kan għedħi dwar il-mikrostorja, din hija t-tweġiba tal-letteratura tradizjonali għas-social media, najdu, inti għat li l-riċerka u rrit li l-Maltin ma tantx iħobu jaqraw fit-tul, pero isna serna nħossu għama dwar id-dinja kollha di let, ħalt inti fuq is-social media, rajt artiklu, probabbilment jank hekk ma klikkjajt fuqu, ħadt it-titlu li jaf ikun iqarraq mill-bqija tal-istorja, u ħadt it-titlu biss u waqaf hemmhekk. Dini il-mikrostorja tweġiba għas-social media għal din realtà li qed nieħu? Mhix tweġiba, imma bla dubju ta' xejn tindrizzah mar. Ok? Iċċu mbajta, jmin kif qed tgħid inti wara din tlifna l-paċenzja li naqraw fit-tul. Il-mikrostorja ma sa dan it-tant, il hemmhekk snin twal ħafna, wadiri, ħafna ħafna wadiri. Biżejjed ngħidlek illi fost l-ewwel mikrostejjer, hemm l-ħrejf ta' esop. Per esempio, per fare il bot minnek, è storia twila al microstoria. Imma, fil żmien tal-lum, kif qed tgħid inti vuol diri li tlifna l-paċenzja għat-tul, illi l-ġurnaliżmu, per eżempju, huwa ta' 300 kelma, vuol diri qed ngħidu aħna sa ġurnalist mhux aktar il-kapaċità li jidħol fil-fond ħafna drabi, imma kemm hu kapaċi jwassal il-messaġġ tiegħu fl-inqas ammont ta' klim possibbli kif ta' ventina qasam tiegħu għall-komunikazzjoni, però diġà ħaġa loġikament studjajta. Daħseb illi mill-art ta' fiction sewa, bl-ogħdu ta' xej il-mikrostorja twieġeb għal dan il-bżonn. Jiena ma ktibtx dal-ktieb purament biex nindirizza biex ngħidlek ix-xewqa li n-nies jaqraw fil-qosor. Ktibtu għax veru ħassejt li kien hemm bżonn li nidħlu fil-fond ta' dak li għamilna dak li aħna. U dejjem bdejt mill-kunċett ta' emozzjoni jew ta' sitwazzjoni jew ta' ħsieb. Sewa, mbagħad libbis ta' karattru biex ngħidlek. Sewa, dik kienet l-intenzjoni. Wedi mizi għara dak tieb, mhux se jgħid u jwa
naqra storja u zeġda. Fatt kien hemm qalli ma da naqra ħmalajjin, ta' ġurnata naqraħ wara li lieta, għalli għax wara li rajt ngħid let stejjer, tant kienu biex ngħidlek għaduli fuq qalbi illi kelli bil-fors ġeġi nistrieħ minn waħda l-oħra. Hemm ċertu toqol psikoloġiku emozjonali fihom. Biss minnaħa l-oħra iva, tista' pereżempju taqraħ dan waqt li qed tistenna jew waiting room, tista' taqra tnejn kieta minnhom da, u tkun rajt appuntu dwar tliet karazzri kompletament. All-adulti dan, anka ċertu lingwaċ li jintuża, però fis-sejn, t-identifika ruħek ma ċertu situazzjonijiet li qed jgħaddu minnhom daw il-karattri partikolari? Mar, dak tip ktibtu fiż-żmien meta ma tkunx għaddej minn żmien tiegħek ħafna jiena stess ordieri, u ovvjament provajt nissublimizza biex ngħidlek l-emozzjonijiet tiegħi. Mela dak li kont qed inħoss jiena x'kien. U provajt li biss ċerti karazzri b'daw l-emozzjonijiet. Mela, tgħidli inti l-emozzjonijiet kollha li hemm da huma tiegħek? Le, jiena qatt ma ħadd droga f'ħajti nistqar minn hawnhekk ordieri, kien nagħmel ċerka fuq għalira ħaġa u affarijiet bħal dawn. Qatt ma stokjajt mara, qatt ma stuprajt mara l-ħares qatt, sewwa u dej dawn l-elementi kollha qegħdin hemm hekk. U ovvjament imma pereżempju il-biża tal-mara li kien hemm raġel qed isuż warajha. Iva dak il-biża ħassejtu jien, ħassejtu f'ambjenti differenti. Imma dak il-biża tfajtu ġo fiha tal-każ, fil-każ tal-dik, kif qed inti dan waqt adult, it-temi trattati. U ma temmi adulti il-lingwaċ użat u l-lingwaċ adult, insomma, u l-lingwaċ li nitkellmu bih għandna kull-jum. Dirett. Biss ma provajt nati, dirett iva mar, ma provajt nati, ma provajt naħbi, biex ngħidlek kelma bil-metafora tagħha, bl-eufemizmu tagħha, jekk aħna nużaw kelma, dik il-kelma użajt, sewwa, għandha dik l-importanti ħafna. Allura min ħajqra dak tiegħek, nadruki ta' xejn se jħoss affinità miegħu. Zgurissimu li uħut minn dawn l-istejja se joqtu xi ħadd jew ieħor. Tibqa' tarba din ukoll le fejn ġejthom qastajx. Dana xi ħaġa ġifieri inti normalment eħel kotba li tagħmel inti anke l-kotba tfal li huma totalment differenti minn dan, tillustrom inti stess. F'dal-każ ħassejt li kull karattru kellek tillustraħ. Ekko. Issa, normalment kotba l-kbar mhumiex illustrati, Mario. Neħob li kwota l-Morrison dak kien, il-famuż awtur illustratur Amerikan da qal li huwa insult li tillustra ktieb għall-adulti, għax l-adulti m'għandhomx bżonn dik id-dimensjoni viżwali biex jinternalizzaw il-kitba biex ngħid hekk. Biss jien ħassejt f'dal-każ tant ksirt biex ngħid hekk regoli fih dal-ktieb. Illi ħsejt li niksel din regola wkoll. Għaliex? Għaliex rari nagħti deskrizzjoni fiżika tal-karattri għaliex fil-kitba, għaliex il-kitba hija aktar dwar il-kundizzjoni emozjonali jew mentali tagħhom jew psikoloġika tagħhom. Allura permezz tat-tenġija komplejt kien hemm komplementazzjoni ta' dawn il-kitbiet. U fil-kitbiet, vodili allura il-karattri, il-xeħta fiżika tagħhom, tajta permezz tat-tenġija. Imma mbagħad ovvjament il-ħajja tajtilhom ir-ruħ tajtilhom permezz tal-kliem, permezz tal-istejjer. Imma l-istorja u t-tpinġija imorru id fit ma' xulxin. Il-mod kif tersaq lej kitba adulta bħal din huwa differenti lej il-mod kif approċċi ha il-kitba tfal u forsi anka mhux neċessarjament il-kitba tfal, manka novelli, romanzi, il-ħsieb torganizza mod differenti. Huwa fil-waqt li l-kitba tfal aktar ibbażata fuq l-istorja, sewwa, l-kitba kbar aktar ibbażata fuq iż-żvilupp tal-karattru. Mela t-tfal ħadd jidhom avventura. Trid ovvjament inti tidħol biex għandek ix-xitt il-kappell ta' tfal li qed tikteb għalihom. Mela il-mentalità li inti trid tkollok trid tkun waħda ta' tifel jew tifla ta' 10 snin, pereżempju, li qed tikteb għat-tfal, fuq li qed tikteb għall-kbar ovvjament qed tkun inti stess sa ċertu punt. Sewwa? U kifet, f'dal-każ huwa l-karattru aktar importanti, huwa l-persuna li tiżviluppa aktar importanti, huwa l-kundizzjoni li dik il-persuna għadija minnha, pereżempju din il-karattru li qed taraw issa bħalissa, sewwa hija alkoholika. Allura għandek deskrizzjoni ta' din Silvia xurbana qed tipprova taħseb u ma jrnexxiex u tipprova tkisser il-ħsieb biex ngħid hekk permezz tax-xorb. Qed tgħidli allura qed teġievola din il-ħaġa, le qed nagħti ritratt. Naħseb li kellek bżonn ċertu ammont ta' riċerka wkoll, għax inti ma naħsibx li l-vizzi kollha li semmi fih dan il-ktieb kellek inti, ma kellek tir-riċerka x'emozzjonijiet jgħaddu persuni li jkollhom
ċertu situazzjonijiet. Ma jien akademiku. Irriżu marriċ, riċerkatur. Fadini namel, x'namel, fajti. Mhux biżejjed għalija li niddependi fuq in-nifsi qatt. Tgħija biex ngħidlek, hija biex ngħidlek prassi kardinali ta' kull min riċerkatur. Mela anke fil-każi fejn kull ma kien hemm kien jien biex ngħidlek, anke hemmhekk rrid tinlaħħamhom permezz ta' riċerka. Mela l-ktieb dom sena biex tibtu. U dik is-sena għor diri, ma kien hemm l-ebda storja minnhom illi mhix biex ngħidlek ma tħallx fil-font ta' kull ħaġa jew oħra. Mhux qed ngħidli nexxi l-idej. Per eżempju, dal-aħħar qed nitkellem ma' psikologa ħabiba tiegħi illi attwalment qrat il-ktieb u hemm storja bejn din psikologa li xogħla huwa appuntu taħdem ma' nisa li kienu stuprati. U attwalment għalkemm għamilt riċerka fuq appuntu din il-ħaġa, bdiet tiġbidu l-attenzjoni pereżempju li kien hemm xi sew x'affarijiet fl-istorja illi fir-realtà ħafna drabi ma jiġux. Allora bir-riċerka kollha tiegħi xorta waħda nħoss jekk terġa' nikteb dak nidħol anke f'aktar fil-fond ta' riċerka biex ikun 100% ċert li dak li qiegħed nirrifletti biex ngħidlek huwa qrib kemm jista' jkun tar-realtà. Għalhekk dak tieb l-intenzjoni tiegħu hija li kull min jaqrah iħossu. Li kull min jaqrah iħoss lilu nnifsu ġo fih. Tgħid li inti qed ma tixtieqx li persuna ħossa li qiegħda tiġi stuprata. Da żgur li le. Imma importanti ħafna li dik il-persuna tifhem xi tfisser dik il-persuna kienet stuprata. Tifhem dik il-persuna li għaddej minn violenza domestika, bogħod dir mhix xi għaddejja, li tfisser persuna li biex ngħidlek li għad għandha depressjoni qawwija u li ma tiflaħx toħroġ bis-sodda fil-għod, biex tfisser. Għaliex inkunu qegħdin nittawlu biex ngħidlek bil-mod il-mod ġol ħajjiet tan-nies. Tajjeb, Ġorġ Mallia, MITT RUħ mikrosejjer dwar nies li jistgħu jkunu vera, l-ktieb li għadu kemm ħareġ Ġorġ Mallia, grazzi ħafna tal-li kont magħna.